Waqt il-Covid kien hawn kriżi sħiħa ta' ħaddiema barranin terzi ngħid ħaddiema jinġew ikellmuni jibku li daw irċevew messaġġ qalulhom intom di l-aħħar paga tagħkom intukom advice li tużawha biex tixtru ticket għal pajjiżkom u ġew terminati b'sempliċement messaġġ. U dak iż-żmien għandna ħafna ħaddiema li ma kinux membri tagħna, ma tittejnhom. Għalfejn tħossok obbligat li tgħinhom? Għax nerġgħu niġu għall-biċċa tal-bidu, l-uġieħ tal-ħaddiem inħossu jiena. Jiġri m'intix obbligat li tgħinhom? Obbligat f'liema sens legali? Għax morali iva. Moralment obbligat. Moralment, hija. M'hemm xejn fil-liġi irrid bil-forsi irrid ngħinu. Inħossni obbligat bħala trade unionista, ma nistax nippermetti li jkun hemm ħaddiema li jbagħtu tgħinhom kollha, diffiċli. Meta għandek 280,000 fruħ ħaddiema li jaħdmu diffiċli biex tgħin il-kulħadd. Nixtiequ nagħmlu iżjed. Isu l-rwol tal-union minn kif qed tispjegaħuli isu dejjem qed jevolvi għax dejjem isu speċjali dejjem dinja tax-xogħol qed tevolvi. Komplessitajiet oħra. Jien inġib eżempju fuq trade unionizmu ngħid immaġina li l-trade union kienet ħanut ma nafx tiftakarhomx inti ta' daw li jikru l-videos. Kullu għandna nikru l-videos wara trade union zalaqna, għax ħadd ma għandu videos. Imma l-protezzjoni ta' dawk vulnerabbli u tal-ħaddiema għadha hemmhekk għadha bżonn juża. U dejjem ħajkun hemm klassi li huma vulnerabbli qabel konna nitkellmu fuq il-prekarjat fuq il-ħaddiema tal-kuntrattur. Illum nitkellmu fuq dawk vulnerabbli tal-platform workers u tad-deliveries. Għax għandhom status ta' impjegati. Mela, tlaqna?